Għallunna biex najdu xaħġa zaħira jina toħosni vera nervus l-lum, misni kienet dik il-ġurnata ta' 1993, meta prezentajt il-pajizi, għandi nifsi maqtuħ. Li nistanajtu għadan, li niftakar, meta kelli xi 11 sena, 12 sena, kontrajt il-Malta l-ewwel darba tiħu sem fil-Eurovision Song Contest. Kont zaħir u niftakar familja tiegħi kollha naqdu mat-television biex jaraw il-Malta tiħu sem f'dan il-Festival tal-Ewropa. Niftakar nara li ħabib tiegħi llum Joe Grech jippreżenta l-pajjiżna, kien l-ewwel persuna li marla għal-Eurovision. Illum Joe Grech huwa ħabib tiegħi, tana korraġġ ħafna biex inkomplu b'dan il-Festival Sinjuri għal darb'oħra, għall-ewwel persuna li mar fil-Eurovision Joe Grech. Minn dak iż-żmien ta' meta kont tifel kont dejjem ngħid min jaf x'inur biex jinserta li tmur barra minn Malta u tippreżenta l-pajjiżek. Wara Joe Grech intelgħu Joe Kutajjar u Helen Mikallef, diska sabiħa ħafna. Illum hawn nostalġija verament kbira qed jaqbadni l-bart meta nisma' dawn id-diski kollha ta' Eurovision, battela Renato. Telaw mbagħad Paul Jordan Majna u Georgina, u jien għadni ma konx naf li għaċċi darba se nippreżenta l-Malta vuol-diri. Battelat Mary Spiteri, għamlet unur kbir in-Malta wkoll ġiet it-tielet post. U fin-1993 jiena ktibt diska u ktibta proprja għax kelli band jisimha Getting Closer dak iż-żmien. U konna se nagħmlu t-tieni album u tkun tkellimt ma' drummer tiegħi David għadlu nixtieq nipprovawha darba. Kont qatt ma tħalt festival u batnija din is-song u kelli n-nur li Malta żditni biex nippreżenta l-pajjiżna. Bid-diska li ktibt jiena stess, this time. Miegħi tawni l-opportunità li ntella backing vocalist, kelli choice jekk nażilx Maltin bħala backing vocals jew barranin. U jiena persi dejjem emmint bit-talent Malti wkoll xtaqt li ntella 3 fajliet li l-lum il-ġurnata m'għandhom l-ebda introduzzjoni ma' Malta. Waħda minnhom kienet Debbie Sherry, Moira u Felicien Brinkat. Li tawni unur għamil biċċa xogħol vera backing vocals ta' veru. U miegħi kont tellajt il-ħabib tiegħi Chris li kien membru mill-ta' Getting Closer bħala kitarrista. Li nħibbeċi nistanajtu għadan li dawn in-nies kulħadd ippreżenta l-Malta minn wara 1993, kemm Debbie Sherry u kemm Moira u Chris. Sinjuri, nixtilkom il-Happy New Year kulħadd, is-sena tajba Sinjuri, u nixtieq ngħajjad fuq l-istage ġiex ħbib tiegħi Moira u Chris. Kien fil-Eurovision tal-1993 fejn Chris u Moira ltaqgħu. Minn hemm bdiet il-karriera tagħhom bħala kantawturi. Sena wara reġgħu ħadu sehem fil-Eurovision Song Contest. Bil-kanzunetta More Than Love huma klassifikaw fil-5 post ta' dan il-festival prestiġjuż li dik is-sena sar f'Dublin l-Irlanda, kompożizzjoni li kellha kliem ta' Moira Staffraġe u mużika ta' Chris Cicluna. Christopher Cicluna beda jitgħallem bil-mużika ta' 8 snin u ta' 15 sena kien diġà wasal sa 8 grad fil-prattika u t-teorija tal-mużika klassika. Mill-1979 il-qudiem għadda kważi 10 snin bħala kantant u kitarrista ewlieni ma' grupp li dar l-Ewropa tagħmel pubbliċità għal 2 albums. Wara kien qabad ma' grupp l-Ingilterra u kien idoq solo ma' gruppi Maltin. Ma' grupp Getting Closer inaqqad fl-1989 u magħhom dar l-Ewropa biex jagħmel promozzjoni għall-ewwel album. Moira Staffraġe bdiet interessa ruħha fil-palk u tkanta bħala solista fil-kor tal-iskola meta kienet kellha 12 sena. Fl-1986 bdiet iddoq il-kitarra ma' grupp rock u ħadet sehem fit-12 festival li f'9 minnhom ħadet l-ewwel. Għamlet madwar sentejn fl-Ingilterra bħala kantanta ewlenija ma' grupp li jdoq rock u l-blues.
Hemmhekk ħadet taħriġ ta' kif iġġib ruħek fuq il-palk. Fl-1992 rebħet il-premju għall-aħjar personalità u ġiet it-tieni fil-konkors għall-kanzunetta l-Ewropa. Wara xi żmien reġgħet marret l-Ingilterra tkanta u d-doq, kif ukoll irrappreżentat lil Malta f'diversi festivals internazzjonali fosthom fit-Turkija, Litwanja, Tunizija u Trieste. Fl-1993 intgħażlet biex kanta l-kanzunetta tal-ftuħ tal-lob tal-pajjiżi żgħar. Fl-1996 ħarġet is-CD Night to Day li ġie rekordjat f'Malta u fl-Ingilterra. Ħareġ taħt l-isem ta' Crave. L-1998 kienet iddedikata għat-tielet album. Ix-xogħol però twaqqaf minħabba li kienu parti mill-proġett Times 3. Fil-fatt, l-1999 Chris u Moira taw is-sem tagħhom f'dan il-konkors li sar f'Ġerusalemm bħala kompożitur u awtriċi tal-kanzunetta Believe in Peace. Swiftly moving on, the days I see, often ask myself what I really want to be. To dream of a way, to reach it within. Life is what I own, gonna make it through. I'm lifting up my heart and I'm giving it to you. Proszę, David, proszę.